Ftit sigħat qabel mal-Papa Franġisku jirfes f'pajjiżna iltqajna mal-familja Mifsud li 3 snin ilu kellha esperjenza mal-istess Papa fil-Vatikan. F'udjenza privata li l-familja kellha mal-Papa Franġisku u kien tagħhom il-Karlotta li kien liebes xi ħaġa li l-Papa is-soltu qatt ma jagħmel. Mark Mifsud li serva ta' qabbati fil-qudies tal-Papa irrakkonta l-esperjenza tiegħu. Fil-fatt kien tani din il-Karlotta, kien taħħa l-ħija, kien tajlu kien parta ta' ma' waħda li xrajnilu aħna, ġifdin il-Karlotta tiegħu personali li kien ħareġ għal-qoddis bija dakinhar. Ħatkun hawnhekk fil-wirja tagħna li wirja tal-ġimgħa kbira. Laħwa Mark u Luke Mifsud irrakkonta kif il-Papa qal għall-Karlotta mir rasu taħħa lit-tifel Luke, Karlotta li tinsab eżebita f'wirja tal-ġimgħa mqazza fiċ-ċentru parrokjali tas-Swatar. Ġiħdejna aħna konna isna preparati u xtrajnilu Karlotta biex ibirikienna. Naħseb jiena grazzja maluk u flok birikienna mar oltre u li bisa prova saqsa l-security għallom bħaspeċi kien xtajba fuqu u birikilu u taħtijaw personali u li bestana li konna xtrajnilu fil-fat fil-ritrat li għet juri Luk tider li l-Papa qed tijielu u dam jitkellem ma' Luk saqseħ fejn mur skola minn fejn aħna. Kienet esperjenza sabiħa ħafna. Huma u jitkellmu semmew l-umiltà u l-karattru ferriħi tal-Papa Franġisku. Il-Papa huwa vera umli, ikellmek b'tali mod li inti isek qed titkellem ma' bniedem normali. Vera kien tħuli ma kemm minn taħdejna li kien hemm min-naħa l-oħra ħdejna ġifieri beda jitkellem mod umli ħafna.